Qatt ma kont noħlom li pajjiżna jispiċċa fi stat fejn l-uffiċċju tal-Prim Ministru ikun investigat b'rabta mal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Jidrenderija waqt intervista fuq Net FM huwa saħaq li pajjiżna jixraqlu ferm aħjar minn Prim Ministru li fil-waqt li pajjiżna jinsab għal kollox wieqaf u qed jaffaċċa l-akbar kriżi politika ta' dawn l-aħħar 40 sena, aktar moħħu biex idur minn pajjiż għal ieħor u propju bħalissa jinsab Londra u minn deputat Prim Ministru li aktar moħħu biex jikkampanja biex jieħu post Muscat milli biex jara li pajjiżna b'xi mod joħroġ minn din is-sitwazzjoni prekarja. Ħallu il-pajjiż on hold. Interni u nel-frattemp reputazzjoni ta' Malta u daqqiet li min jgħid fin-negozju jgħidlek pratikament mhux b'beżasta imma b'inkwiet serju li dak kollu li bnejna sena wara sena tarġa wara tarġa ġebla wara ġebla jitfarrak qudiem għajnejna u tisir iktar diffiċli ma kull ġurnata li tgħaddi illi b'xi mod jew ieħor nkunu nistgħu nibdew nirkupraw. Mistoqsi minn Angelo Mikallef jekk jaħsibx li Chris Fernie u Roberta Bela għandhom xi kredenzjali biex imexxu l-pajjiż, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li filwaqt li żewġ kandidati jeċċellaw fil-professjonijiet tagħhom ta' kirurgu u avukat, jidher ċar li t-tnejn li huma se jibqgħu jimxu fil-passi li mexxina fihom Muscat, hekk kif it-tnejn qed jgħidu li jridu kontinwità. Qed jgħidulna isma' komplu kif konna kontinwità il-kelma li pratikament it-tnejn huma ħin kollu. Għabra pratikament għet jgħidunna daw, we're gonna have more of the same. Għet jgħidunna li musta jimbidel xejn, għet jgħidunna li ma tallimna xejn, allora għandhom il-kredenzjali. Għandhom il-kredenzjali li jħallu l-pajisna kifinu. Dwar l-allox Russus u l-imbejjed fini li Muscat irċieva bħala regali, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li dawk l-affarijiet kienu inaċċettabbli sa ftit snin ilu. Fl-aħħar snin, il-threshold ta' dak li aħna konna naraw inaċċettabbli beda jitnaqqar, u issa pratikament isu xejn ħażin. Jisu dak illi 6 snin ilu 7 snin ilu kien inaċċettabbli totalment, llum il-ġurnata mhux tal-li sar aċċettabbli, tal-li sar imbierek, tal-li sar flaunted mill-politiċi tagħna fil-Partit Laburista. Semma wkoll il-Power Station hekk kif pajjiżna fl-aħħar jiem reġa' sofra minn qtuħ fil-provvista. Il-kampanja li kien għamel Labour qabel l-2013 kienet kitba, kienet logħba, kienet ħadma, it was a fraud. Kull min kien involut f'dik il-kampanja, speċifikament dak li kellu xaqsam mal-enerġija, huwa ħallil, huwa korrott, huwa fraudist, huwa parteċipi waħda mill-ikbar serqiet li saret f'pajjiżna biex ingħata kuntratt fażul intiż biex il-poplu Malti u għawċi jinstaraq. U qal li l-Partit Nazzjonalista se jaħdem bħiltu kollha sabiex fi snin li ġejjin ikunu li jagħti nies ġdid lis-settur tal-enerġija f'pajjiżna billi jara li jinvesti bisħieħ sabiex pajjiżna jilħaq u jaqbes il-miri Ewropej għall-enerġija alternattiva.